Il-Kamra tal-Kummerċ preżentat żewġ rapporti li jiffukaw fuq il-ħlasijiet li jirċievu l-membri parlamentari u fuq ix-xogħol importanti tad-deputati. Dan sabiex tiżdied it-trasparenza, il-kontabilta u l-governanza tajba. Waqt il-preżentazzjoni ta' dawn ir-rapporti, il-Head of Policy Kevin Mizzi iffoka fuq ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġet bihom iċ-Chamber. Fost l-oħrajn il-Kamra tal-Kummerċ qed tappella biex tinżamm is-sistema tal-wirt tal-voti iżda għandhom jiġu indirizzati ċertu nuqqasijiet. Hemm fokus ukoll fuq il-fatt li l-Parlament għandu jkun iżgħar fin-numru 45 deputat u mhux 79 kif qiegħed bħalissa, dan apparti li jingħata spazju lit tielet partit skont il-voti li jġib fuq livell nazzjonali. Rakkomandazzjonijiet oħra jinkludu li titneħħa l-co-option li d-distretti jinżlu għal 5 u li jiddaħħal il-kunċett ta' persuni teknokratiċi fil-gvern. F'dawn ir-rapporti l-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi li d-deputati jkunu full-time u li jiżdied il-ħlas għall Prim Ministru, il-Ministri, il-Kap tal-Oppożizzjoni u deputati oħrajn. F'dawn il-proposti ċ-Chamber qed tħares lejn sistema aktar ġusta u t-tisħiħ tal-governanza f'pajjiżna.